L-impenji ta' Mart il-Prim Ministru, is-Sinjura Michelle Muscat, issoktaw f'Dubai fejn kienet il-mistiedna tal-Prinċipessa Ħajja bint Al Hussein, Mart il-Viċi President u l-Prim Ministru tal-Emirati Arab Magħquda. Il-Prinċipessa u s-Sinjura Muscat tkellmu dwar kif jistgħu jtejbu r-relazzjoni u l-kollaborazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi, partikolarment fl-oqsma ekonomiċi u soċjali. Prinċipessa Ħajja tagħmel ħafna xogħol volontarjat fis-settur tagħha, fl-edukazzjoni, biex ikollha s-soċjetà tagħhom ta' madwarhom soċjetà dejjem aħjar. Xogħol li aħna f'Malta nagħmluh ukoll u li allura din l-esperjenza tallimna kif nieħdu l-aħjar miż-żewġ pajjiżi. Aħna nitgħallmu minn kif jagħmlu l-affarijiet huma jitgħallmu minn kif nagħmlu l-affarijiet aħna. Hawn il-Prinċipessa Ħajja qalet li impressjonata bl-avvanz li għamel pajjiżna fil-qasam tas-saħħa u s-settur tal-edukazzjoni. Fost l-oħrajn fi żjara tagħha, Michelle Muscat żaret id-Dubai Healthcare City u Zayed University u rrimarkat l-avvanz u d-determinazzjoni tal-Emirati Arab Magħquda biex ikunu fost l-aqwa pajjiżi f'diversi oqsma innovattivi. Mart il-Prim Ministru ltaqgħet ukoll mal-Ministru tal-Istat għall-Kuntentizza. Hawnhekk tkellmu dwar il-portafoll innovattiv ta' dan il-Ministeru u li l-pajjiżi kollha għandhom joħolqu politika li toħloq il-ġid fis-soċjetà. Mart il-Prim Ministru ltaqgħet ukoll mal-Kamra tan-Negozju tan-Nisa fejn tkellmet dwar il-parteċipazzjoni ta' iktar nisa fin-negozju. Is-Sinjura Michelle Muscat awgurat lil mexxejja u l-poplu tal-Emirati Arab Magħquda għal aktar tkabbir, żvilupp u prosperità.